Il-Ministru responsabbli mit-taxxi tal-poplu Malti u Awċi, il-Ministru li suppost in-nefqa tal-Gvern minn bwiet il-familji Maltin u Awċin tad-dik kollha minn taħt il-barka tiegħu m'għandux idea meta u kif se neħdu lura l-mijiet ta' miljuni ta' euro mogħtija lil Vital Stewart f'kuntratti kundannati mill-qorti bħala fraudolenti. It-tnejn wara nofsinhar Net News staqsal il-Ministru Clyde Caruana meta il-poplu Malti u Awċi se jkun qed jieħu flusu lura mid-deals ta' tliet sptarijiet. Caruana jażel biss li jfarfar. Il-flus illi jtieħdu mill-bwiet tal-Maltin u l-Awċin, meta se jintroddu lura daw? Grazzi ħafna. Mela ħalli nibda mill-aħħar waħda mbagħad nerġa' niġi lura l-armal tal-Vitals, naħseb kulħadd bħalissa jaf il-Gvern għaddej bi proċeduri legali mal-kumpanija Stewart sabiex ovvjament ikunu jistgħu jiġu maħarsa id-drittijiet kollha li joħorġu minn dak il-kuntratt u allura hemmhekk huwa l-kompitu ta' sezzjonijiet oħra fih dan il-Gvern sabiex ikomplu bil-ħansejħilek ix-xogħol legali tagħhom ħalli eventwalment ikun hemm l-eżitu mixtieq. Inevitabilment, il-Ministru Clyde Caruana kien mistoqsi anke dwar is-sitwazzjoni tal-linja tal-ajru nazzjonali Air Malta. F'barax ta' domandi li sarulu mill-ġurnalisti preżenti rigward dan is-suġġett, partikolarment wara li tleġġematilu ċ-Chairman Eżekuttiv David Cormy qal li din se telaq il-bibien tagħha sal-aħħar tas-sena, Caruana insista li t-taħdidiet għadhom għaddejjin mal-Kummissjoni Ewropea iżda fl-ebda mument ma ċaħad illi sal-bidu tas-sena l-ġdida pajjiżna se jkollu linja tal-ajru ġdida. Net News staqsih dwar x'għandu xi jgħid lil ħaddiema tal-Air Malta u lil familji tagħhom li jinsabu nkwetati ferm mhux biss dwar x'se jsir minnhom iżda dwar il-ftehmiet kollettivi li għandhom bil-Ministru jibqa' jinsisti illi ma jgħid xejn. Il-ftehmiet kollettivi, seniority, daw kollha ħajtilfuhom la darba tiġi l-linja tal-ajru l-ġdida? Inkun kifet, u nassigurakom li għandek ħafna xi ngħid fuq il-linja tal-ajru imma ngħid kollox meta n-negozjati mal-Kummissjoni Ewropea ikunu mitmumina. Iżda b'mod mill-aktar ironiku wara li minn madwar 1000 impjegat mal-Air Malta Caruana niżżel l-ammont ta' staff għal ftit il fuq minn 300 dawk li fadal ma jafux se jsir minnhom, issa qed jgħid li l-Gvern ta' Roberta Bela marema lil ħadd. Il-ħaddiema fl-intier kollu tagħhom marmejn għal ħadd. Intant, il-Ministru Caruana spjegalna li minn flotta ta' 8 ajruplani 2 minnhom jinsabu għat-tiswija u għalhekk qed jagħmlu użu minn xi ajruplani tal-kiri illi fi kliemu qed jagħti xifhem illi mhumiex l-aqwa li hawn fis-suq. Ma fil-waqt illi żvela illi għandna sa Lulju nesperjenzaw inkonvenjenti u dew minn fl-iskeda tal-linja nazzjonali. Il-kumpanija fi żmien 6 ġimgħat għal 8 ġimgħat oħra jkollha delivery tal-ajruplan ġdid kif ukoll jerġa' jkollha fis-seħħ ajruplan ieħor tagħha li jiġi lura mill-maintenance ħafna minn dawn il-problemi tekniċi ikun naqsu drastikament. Francesco Catania għal Net News.